Il-kap nazzjonista Bernard Grech reġa' infexxa attakka l-inizjattiva ta' stabilta fil-prezzijiet ta' madwar 400 prodott tal-ikel essenzjali. Fil-każin nazzjonista ta' Ħartarxien tenna li permezz ta' inizjattiva stabilta il-gvern qed jisboħ fuq iż-żeba li qed titfarfar minħabba l-umdità. U hekk jagħmel dal-gvern, ikollu ż-żeba qed tfarfar għax għandu l-umdità u jisboħ fuqha. Mistoqsi dwar dak li qalet Roberta Mezzola li l-Ewropa għandha tinvesti aktar fix-xiri tal-armamenti, Bernard Grech qabel magħha u qal li l-Armata Ewropea iktar armata sa snina trid tikkumplementa lin-NATO. U għalhekk iva dak li qalet Roberta illi nkunu komplementari għan-NATO. Il-kap tal-oppożizzjoni saħaq li dan kollu favur aktar armamenti mhux kontra in-newtralità ta' Malta skont il-Kostituzzjoni. Fuq livell tal-Unjoni Ewropea se jkun hemm direzzjoni akbar lejn infieq fuq difiża, fuq armamenti. Ma tarax li tista' tiżviluppa sitwazzjoni inkongruenti man-newtralità? Li ma narax. Kostituzzjonali. Li ma narax. Bernard Grech infex anke jattakka lill-gvern dwar l-aħħar inkwiet li għamlu fid-dar ċentrali fuq is-surveys anke minħabba l-fatt li ta' Adrian Delija jinsabu urtati u rabjati għal dak li qal Mark Anthony Sammut li semma kif hu ma ġabarx firem kontra Delija minħabba surveys. Bernard Grech qal li hu ma jħobbx jiftaħar minn fuq qal li jrid jieħu il-mertu. Mela, id-dimeriti noħodhom kollha jien u l-merti ma noħodhomx jien.